Fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu Amen. L-Ele bil-mod. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Meta trott is-salib, roddu bil-mod, bil-galbu, ħalli tkun tafx qed tgħid. Inti dejjem qed titlob lill-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Prattikament, dak kollu li tkun ħadd tagħmel x'int trott is-salib qed tagħmlu fl-isem tat-Trinità Qaddisa. Is-sinjal tas-salib insibuh kullimkien, fil-kmamar u fil-klassijiet tagħna. Nitolbu bih billi nroddu s-salib fil-bidu ta' xi ħaġa importanti, qabel niklu jew qabel ħanamlu xi ħaġa li għandna bżonn ngħinu ta' Alla fija. Prattikament huwa l-aktar sinjal għażiż għalina l-insara għax ifakkarna kemm Ġesu ħabna meta miet għalina fuq is-salib. U mbagħad xi ngħidu għas-sagramenti. Kull sagrament nirċevuh billi jintrat fuqna s-salib. Jiġifieri jiġi msejjaħ l-isem ta' Alla, Missier, Iben u Spiritu Santu. Nsemmi biss il-Magħmudija bħala eżempju. Imma niġu għall-Qudiesa. Fil-Qudiesa biss 4 darbiet għandna r-rat tas-salib jew is-sinjal tas-salib, niftħu l-Qudiesa billi nroddu flimkien is-salib mas-saċerdot. U fl-aħħar tal-Qudiesa, is-saċerdot waħdu iberrikna billi jitlob fuqna l-barka tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu waqt li aħna nagħmlu s-sinjal tas-salib u nwieġbu Amen. Imbagħad ma ninsewx illi x'in jasal il-ħin tal-Vanġelu, aħna nagħmlu s-sinjal tas-salib fuq moħħna, fuq fomna u fuq qalbna. Imma mument importanti li forsi ma tantx nagħtu kasu huwa meta qabel il-konsagrazzjoni xi saċerdot jgħid it-talba fuq il-ħobb u l-inbi biex isiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesu huwa jitlob bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u jagħmel fuqhom is-sinjal tas-salib. Mela kull darba illi inti trott is-salib, roddu bil-mod, kun naf x'intejt u itlob il-Alla jkun miegħek.